Minkejja l-appell tal-Kamra tal-Kummerċ biex iż-żewġ naħat tal-Kamra jaħdmu id fit u minkejja l-impenn tal-Partit Nazzjonalista, l-ebda risposta ċara dwar jekk il-Gvern hux se jappoġġja 12 l-abbozz ta' liġi preżentati fil-jiem li għaddew biex ikunu indirizzati nuqqasijiet li l-Gvern sissa naqas milli jindirizza fil-ġlieda kontra l-impunità. Net News mar jistaqsi lill-Ministri dwar dan iżda ħadd ma kommenta ruħu fosthom id-Deputat Prim Ministru Chris Fearn li minflok għażel li jinfex f'attakk kontra l-Partit Nazzjonalista. Meta tieħdu azzjoni fuq David hekk nitkellmu. Iżda l-verità hi li l-kap tal-Partit Nazzjonalista aċċetta r-riżenja tad-Deputat David Take mix-Shadow Cabinet u s-sospensjoni mill-grupp parlamentari. Oħrajn ippruvaw jeqilbu d-diskors. Chamber għaltilkom biex taħdmu jitfit mal-oppożizzjoni biex l-abbozz tal-liġi li preżentat l-oppożizzjoni ikun jista' jidħol fis-seħħ. Intom x'seta'? Aħna naraw l-abbozz tal-liġi li preżenta l-bieraħ fil-għaxija, riformi lna nagħmlu daw 23 xahar, għandna track record ta' riformi. Aħna qdimna dejjem biss struttura li daħħalna, naħdmu dejjem għal ġid tal-pajjiż. Jiena ħarassa abbozz issa u nispera l-oppożizzjoni tibqgħu fiha. U minkejja li mill-inkjesta maġisterjali qalet li l-istatu responsabbli għall-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia, l-ex Chief of Staff Kastilja u l-lum Ministru tal-Finanzi Clyde Caruana qal li l-Gvern kien dejjem ċar f'dawn l-affarijiet. Il-Gvern minnaħa tiegħu kien dejjem ċar fuq dawn l-affarijiet. U l-Ministru Silvio Xkembri lanqas biss kien jaf li l-Partit Nazzjonalista ressaq l-abbozzi ta' liġi tant li qal li mhuwiex qed jaħdem. L-oppożizzjoni tibda taħdem l-ewwel ta' oppożizzjoni. Ministri oħrajn għażlu li jinjoraw il-mistoqsija ta' Net News u jibqgħu diħlin. Ħataħdmu jitfit mal-oppożizzjoni biex mhux ħadd ismani intom suppost tgħidu gvern li jisma'. ħatamlu kif qaltilkom il-Kamra tal-Kummerċ u taħdmu mal-oppożizzjoni. M'intix ħadd ismani intom suppost gvern li jisma' tgħidu. Min-naħa tiegħu il-Partit Nazzjonalista qed jappella lill-Gvern biex ikun ċar dwar jekk hux se jkun qed jappoġġja dawn it-12 l-abbozz ta' liġi filwaqt li jekk il-Gvern irid jaħdem bis-serjetà għal ġid tal-pajjiż. Għandu jaħdem mal-Partit Nazzjonalista biex sal-aħħar ta' dan ix-xahar japprova dawn l-abbozzi ta' liġi.